Fil-Mellieħa Holiday Center, magħruf bħala id-Danish Village, fuq 10,000 metru kwadru ta' art ġew installati pannelli tax-xemx li mistennija jipproduċu aktar minn 40% tal-konsum annwali tal-elettriku f'din il-faċilità. L-installazzjoni mistennija tiġġenera mal-miljun 286,500 kWh ta' enerġija nadifa fis-sena u bekk se jitnaqsu mal-588 tunellata ta' emissjonijiet CO2 kull sena. Il-proġett ġie ddiżinjat biex jagħmel lanqas intervent fuq l-art. Fl-inawgurazzjoni, iċ-ċermen tal-fondazzjoni li tmexxi l-post, Peter Nisbet, spjega li ġie evitat l-iskavar u pedamenti tal-konkrit u minflok intużaw strutturi tal-alluminju riċiklat illi twaħħlu b'kontrapiżijiet tal-ġebla Maltija mqiegħda direttament fuq l-art. Dan il-mod jippermetti li meta l-installazzjoni għaddi żmienha tkun tista' titneħħa u l-art titreġġa' lura għall-istat oriġinali. Now we are about producing power. I also like the idea that this is not a construction that is permanent. You can tear it down and take it away, and then we leave the ground as it was before. Fl-inawgurazzjoni il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija, Miriam Dalli, ikkummentat b'mod pożittiv fuq il-fatt li l-proġett mhuwiex jagħmel ħsara lill-art. Bidin nitkellmu dwar investiment b'saħħtu fejn tidħol l-enerġija rinnovabbli b'ħarsien totali lejn l-ambjent fejn hawn dan il-proġett għaliex huwa proġett ukoll li mhux qed jagħmel ħsara lill-art li qiegħed fuqu. U ma daw it-tip ta' investimenti li ser inkomplu ninċentivaw għaliex irridu wkoll li l-industrija, li l-intrapriżi ikunu parti mill-tranzizzjoni ambjentali. Dr. Dalli qalet li dan l-investiment estensiv fl-enerġija rinnovabbli jirrappreżenta eżempju prattiku ta' kif is-settur privat, f'dan il-każ dak turistiku, jista' jikkontribwixxi direttament għal miri tal-pajjiż għas-sostenibilità fit-tul. Qalet li proġetti bħal dan juru li tranzizzjoni lejn enerġija nadifa hija possibbli u hija ta' benefiċċju kemm għall-ambjent kif ukoll għall-ekonomija.